It-Tlieta filgħodu komplet tinsema x-xhieda fil-konfront ta' Jesper Kristiansen ta' 30 sena fejn qed jiġi Mixli Bil-Qtil Doppju tat-tabib Christian Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski f'Awwissu li għadda. Kristiansen kien telaq lejn Spanja ftit jiem wara l-qtil doppju u wara li nqabad mill-pulizija Spanjola ġie estradit lejn Malta. Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud xehed il-kuntistabbli Sandro Mamo li spjega kif il-pulizija waslu għall-arrest ta' Kristiansen u ż-żewġ imputati l-oħra Muka u Viktor Dragomanski. Il-prosekuzzjoni ppreżentat numru ta' ritratti elevati minn filmati tas-sigurtà inkluż mis-sit tad-delitt fi Triq Locker f'TAS-SLIEMA. Il-kuntistabbli tkellem ukoll dwar ix-xena li sab kif daħal fir-residenza fejn ra iż-żewġ katavri tal-vittmi bla ħajja u taqlib fid-dar. Minn investigazzjonijiet ulterjuri l-pulizija skoprit ukoll is-suspettati ħarbu minn fuq il-post permezz ta' karozza bi pjanċi misruqa. Is-suspettati mbagħad intlemħu l-imsida fejn Kristiansen daħal f'kafetterija u saqsa għal passwords tal-Wi-Fi u eventwalment ordna taxi permezz tal-mobile. Xed ukoll l-ispettur Colin Sheldon fejn għamel aċċenn partikolari fuq il-karozza li nstabet abbandunata fil-pjezza. Fiha instabu ħwejjeġ imċabsa bid-demm kif ukoll arma tan-nar AK-47 falsa u Thompson rifle. Sit ta' proprjetà li tinsab fi Triq Howard f'TAS-SLIEMA ingħata kumpens ta' 100,000 euro wara li l-imħallef Joanne Vella Kuxkieri sabet li d-dritt tiegħu sabiex igawdi l-proprjetà tiegħu kien inkiser skont liġi antika tal-Kera. Il-Qorti stabilixxiet li s-sidien ta' djar ġew imċaħda mid-dritt li jgawdu mill-proprjetà tagħhom meta kienu sfurzati jaċċettaw is-somma ta' ftit aktar minn 300 euro fis-sena għal kiri ta' darhom fil-qalba ta' TAS-SLIEMA. Stimi tal-lum jgħidu li sit il-proprjetà għandu jirċievi sa kważi 3,000 euro fix-xahar.